It-Torbol Blind Association ħabbret li se jsir memorandum ta' ftehim mal-kumpanija Libjana Highway Services Company bilan li jiġu analizzati l-aħjar metodi possibbli biex tinħoloq ħbiberija bejn il-persuni neqsin mid-dawl Maltin u Libjani. Il-programm iffinanzjat mit-Torbol Blind Association jikkonsisti minn żjarat kulturali fejn id-delegazzjoni Libjana se żżur faċilitajiet ta' taħriġ li jintużaw minn persuni neqsin mid-dawl f'pajjiżna. Noel Farrugia, il-fundatur tal-istess assoċjazzjoni, qal li dan il-proġett se jkun estiż ukoll mal-kunsilli lokali. Dan iwassal biex l-assoċjazzjoni tiġbor informazzjoni biżżejjed dwar il-persuni omja u bis-saħħa hekk ikunu jistgħu jsiru l-pjanijiet. Fost dawn il-pjanijiet jissemma ġim speċjali li jkun soundproof u li ma joffri l-ebda eku biex bekk il-persuni omja ikunu jistgħu jiffukaw iżjed. Pjanijiet oħra jikkonsistu f'titjib fl-infrastruttura b'tali mod li tiġi ffaċilitata iżjed il-ħajja tal-persuni neqsin mid-dawl. Min-naħa tiegħu, il-manager ta' Highway Services Company fil-Libja qal li jinsab entużjast li se jkun qed jassisti nies omja jsiru iżjed indipendenti u rringrazzja lil Torbol Blind Association tal-opportunità. F'Malta hawn madwar 4,000 persuna neqsin mid-dawl, madankollu hawn nuqqas tarfin dwar x'hawn disponibbli għall-istess persuni. Dan joħroġ minn taħriġ li kien sar fejn kienu biss 24 persuna li pparteċipaw fih.